Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch ma jistax jibqa' jitrateni u għandu jiddeċiedi jekk hux se jappoġġja jew le il-ħatra tal-imħallef Consuelo Scerri Herrera bħala l-Prim Imħallef il-ġdid għal pajjiżna. Din kienet it-tweġiba tal-Prim Ministru Robert Abela għal numru ta' mistoqsijiet mill-midja fl-isfond ta' dewmien mill-Kap Nazzjonalista li wassal biex għadu ma ntlaħaqx ftehim bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra f'dan ir-rigward kif l-erba' il-Prim Imħallef preżenti Market Kuti se jkun qed jirtira bl-età fl-età ta' 68 sena. Mal-midja l-Prim Ministru tkellem dwar il-laqat li diġà kellu mal-kap tal-Oppożizzjoni dwar is-suġġett. Aħna ltqajna fiżikament f'żewġ okkażjonijiet u mbagħad wara l-laqat kien hemm skambjati numru ta' ittri aktar minn 3 ġimgħat wara li ltqajna l-ewwel darba, jiġifieri l-ewwel darba kienet fit-12 ta' Jannar, sal-lum il-ġurnata m'għandix risposta iva jew le ċara dwar in-nomina tal-Gvern biex l-imħallef Consuelo Scerri Herrera tinħatar bħala President tal-Qrati tagħna. U l-kap tal-Oppożizzjoni ma jistax joqgħod iżjed sitting on the fence. Irid jara, irid jgħid iva jew le. Ħalli jekk hija iva nimxu mod, jekk hija le jista' jiġi diskuss alternattivi oħrajn. Il-Prim Ministru nota diffikultà tal-kap tal-Oppożizzjoni li jiddeċiedi dwar din il-materja fid-dawl tal-fatt li għandu pressjonijiet kontradittorji li mhux iħalluh jikkomunika deċiżjoni. Dan kien rifless fil-fatt li Alex Borch ħalla lill-grupp parlamentari tiegħu fil-għama dwar din in-nomina, tant li n-nomina tal-Gvern kellha tiġi diskussa fl-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista illi tlaqqet b'urġenza wara li n-nomina tal-Gvern ħarġet fid-dominju pubbliku. Dr. Abela stqarr li hu mhux komdu li l-Prim Imħallef preżenti jibqa' jokkupa il-kariga wara li l-ħaq l-età tal-irtirar kif tipprovdi l-Kostituzzjoni meta ma jintlaħaqx ftehim minħabba li jekk isir hekk jintbagħat messaġġ negattiv, jiġifieri dak li ma jkunx intlaħaq ftehim fi żmien. Fit-tweġibiet tiegħu il-Prim Ministru rrefera għal mod li bih kien inħatar il-Prim Imħallef preżenti. L-2020 minkejja li ma kellniex id-dispożizzjoni kostituzzjonali taż-żewġ terzi, Mejdri Ndelija poġġejt madwar mejda u fi ftit minuti wasalna għal ħatra ta' Prim Imħallef, fi ftit minuti fl-Uffiċċju tal-Parlament, fi ftit minuti wasalna fi ftehim għax kellna rrieda, kellna sens ta' deċiżjoni tnejli aħna u ma kienx hemm fatturi estranei li kienu qed jikkundizzjaw id-deċiżjoni tagħna.